Il-portijiet Maltin għadhom sal-lum magħluqa għal kulħadd wara li Malta ħadet pożizzjoni li ma tistax tassigura s-salvataġġ ta' immigranti. Minkejja dan kollu il-Prim Ministru Robert Abela fakkar li Malta qatt ma naqset mill-obbligi umanitarji tagħha illi salva l-ħajjiet fil-periklu. Iżda ma kienx jagħmel sens li l-pajjiż ikun f'sitwazzjoni fejn l-ajruport u l-portijiet huma magħluqa u jiddaħħlu l-immigranti. Kellek dis-sitwazzjoni u għaldaqstant kull pass li ħadna aħna dejjem isnieħ f'dan il-kuntest partikolari illi ġie fuqna mingħajr ebda preċedent. Hija realtà li qegħdin nagħmlu minn kollox biex nenforzaw fuq il-kunċett ta' solidarjetà bejn l-istati membri, l-solidarjetà li tfisser fost oħrajn li tissarraf f'rilokazzjoni tan-numru ta' immigranti. F'intervista fuq One Dr. Abela saħaq li s-soluzzjoni mhix ir-rilokazzjoni tal-immigranti weħeda imma trid tiġi indirizzata l-problema fix-xtut tal-Libja. Ejja nitkellmu bħal Unjoni Ewropea issa, bħal Ewropa, se nagħmlu fil-Libja, hemmhekk qiegħda s-soluzzjoni, din is-soluzzjoni li tindirizza x'qed jiġri fix-xtut Libiċi li tara illi jieqaf it-traffikar minn hemmhekk tibda li l-ewwel tattakka traffikar t-immigranti. Dik hija s-sors minn hemmhekk. Dr. Abela qal li Malta tinsab determinata li tkun katalista għal soluzzjoni umanitarja, iżda r-realtà hi illi minnu bejn sema u ilma qed jiġi salvat mill-Forzi Armati ta' Malta. Hawnhekk innota illi żomm immigranti fuq dajjes barra minn xtutna mhix l-aqwa xenarju imma l-ħajjiet ġew salvati. Fl-istess waqt qed jintbagħat il-messaġġ li Malta ma tiflaħx iżjed iżda l-immigranti qed jiġu trattati tajjeb. Malta għal il-Prim Ministru Abela se żomm din il-pożizzjoni iżda tappella għas-solidarjetà. Hawn fakkar kif għadhom għaddejjin taħdidiet intensivi biex is-solidarjetà Ewropea tissarraf fil-prattika. B'din il-gżira ċkejkna lesta tkun katalista fil-bidla illi għandha ssir. Li wieħed jiżgura li l-kundizzjonijiet li hemm fuq ix-xtut Libiċi ma jkunux tali li jinkoraġġixxu li persuna tieħu sogru għal ħajjita u tgħid ħanaqsam 200 mil fuq dajsa ċkejkna x'jaqbilli nieħu dak is-sogru milli nibqa' fejn qiegħed. Dawk huma r-realtajiet u aħna lesti li nkunu fuq quddiem nett biex iva nofru din is-soluzzjoni mhux waħedna. Malta ma tistax toffri soluzzjoni waħedha għal x'qed jiġri Libja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.